Konferma oħra li l-mudell ekonomiku użat minn Joseph Muscat li baqa' jħaddem Robert Sabela qed ikompli jdajjef fil-kwalità tal-impjiegi f'pajjiżna hekk kif rapport internazzjonali wara kif il-Gvern iżżel lil Malta 12-il post fejn jidħol il-livell tal-pagi. Dan ġie żvelat fl-indiċi tal-kwalità tal-impjiegi li huwa rapport maħdum trade unions tal-Unjoni Ewropea. Rapport li juri kif ħafna aspetti il-kwalità tal-impjiegi f'Malta naqset sew matul dawn l-aħħar snin. Minn dan l-indiċi jirriżulta li fil-waqt li fl-2015 Malta kienet tinsab fis-sitt post fost il-pajjiżi Ewropej għal dik li kwalità tal-impjiegi li joffri f'pajjiżna, fl-2021 il-Gvern niżżel lil Malta fil-11-il post. U allura dan ifisser waqa' ta' 5 postijiet. Meta wieħed iqabbel il-kwalità tal-impjiegi f'Malta bejn l-2015 u l-2021 fuq perjodu ta' 6 snin, wieħed isib li Malta marret lura f'erba' minn 6 aspetti li ġew ikkalkulati għal fini ta' dan l-indiċi. Dawn huma l-kwalità u l-livell tal-pagi, il-ħinijiet tax-xogħol u l-work-life balance, l-iżvilupp tal-ħiliet u l-karriri kif ukoll il-kundizzjonijiet ġenerali tax-xogħol. Meta jikkummenta dwar id-dimensjoni li tkejjel il-ħinijiet tax-xogħol u l-work-life balance, ir-rapport tal-ETUI għall-2023 jgħid li kien hemm daqqa kbira fir-Rumanija kif ukoll fil-Greċja, hekk kif dawn il-pajjiżi niżlu fil-qiegħ tal-lista għalkemm id-daqqa ġiet innutata wkoll f'Malta, il-Bulgarija u Ċipru, fejn f'perjodu ta' 6 snin Malta weqgħet mit-tieni post għal 15-il post fejn jidħol il-bilanċ bejn ħajja u xogħol. Waqa' oħra konsiderevoli kienet dik marbuta mal-kundizzjonijiet tax-xogħol. Fl-2015 Malta kienet fit-tielet post, sakemm fl-2021 niżlet fid-9 post. Għal dawk li huma ħiliet u żvilupp tal-karriri fl-2015 Malta kienet fl-ewwel post u fl-2021 niżlet fis-7 post. Minn dan it-tarif pubblikat bi Trade Unions l-Unjoni Ewropea joħroġ ċar kif bil-mudell ekonomiku li qed iħaddem il-Gvern ta' qabela minkejja l-ħafna ftaħir ta' full employment, il-ħaddiema qed imorru lura kontinwament fl-aktar aspetti kruċjali.